Illum l-ewwel ta' April, ġurnata magħrufa iktar bħala April Fool. Tfal, żgħażagħ, kbar u anki anzjani approfittaw ruhom minn din il-ġurnata u jqarqu b'xi ħadd. Mi xi ċajta ħafifa bħal xi ċajta li għandha x'taqsam ma' xi divett li ma jeżistix jew xi ċajta goffa li jaf ma tinżilx daqshekk tajjeb mal-vittma. Iżda fl-aħħar mill-aħħar din hija ġurnata li taqta' naqra minn ritmu ta' ġranet oħra. Mhux biss f'Malta, anki f'pajjiżi oħra, din it-tradizzjoni taċ-ċajt baqgħet tintiret minn ġenerazzjoni għall-oħra. Crew ta' One News dalgħodu mar il-Belt Valletta u ħaxi kummenti dwar xi esperjenzi ta' ċajt f'din il-ġurnata. Le ma mlinniex, imma ma konna żgħar konna nagħmlu ta'. Għandek xi esperjenza, tiftakar xi esperjenza? Iktar l-iskola ta' lit-teachers konna nagħmlu dawn l-affarijiet għax issa ma dinix. Tfajla li ntqajna magħha taqsam ċajta magħna. Ta' fis-sens kienet naqata għax qalu li il-boyfriend qata subaħ u jagħti il-klinik ma kienx vera. Ġifieri mhux naqra ċajta, naqra goffa. Imlej, qed tagħmlu ċajta għal xi ħadd? Il-min? Ftemna ħajdu l-sħabna l-oħra li aħna maħniex ġejjin u sabbar niltaqgħu magħhom. U aħna u sejrin lura nintaqgħu ma' tifel żgħir li b'sodisfazzjon jitkellem dwar iċ-ċajta li għamelu stess. L-missieri. X'għamiltlu? Kienu li għad fajtu l-klema f'uċċu.